ċentrali tal-proposti tagħna huwa l-ħolqien ta' awtorità għall-kirjiet. Għaliex? F'politika neoliberali fejn is-suq u s-suq ħieles neħtieġu noħorqu qafas ta' regolamentazzjoni li naraw li iktar nies jinvestu fil-proprjetà u joħorġu għall-kiri. Allora nipproteġu dak, però nipproteġu wkoll l-inkwilin li joqgħod hemmhekk. U l-għan u r-rwol tal-awtorità huwa li tagħmel regolamentazzjoni, tikklassifika l-postijiet, tara li huma abitabbli, tara li għandhom l-affarijiet neċessarji tas-sanità u s-saħħa u s-sigurtà f'din id-dar f'dan l-appartament. U tara l-infurzar tar-regolamenti kollha kemm fuq is-sit u kemm kif ukoll fuq l-inkwilin. Barra hekk qegħdin ngħidu li f'din l-awtorità jkun hemm tribunal biex isolvi l-problemi, però timmorru oltre minn hekk, aħna din ngħidu wkoll waħda mill-elementi semmejna li ksur tar-regolamenti għandu jitqies bħal reat kriminali għax huwa ħażin li minħabba s-sitwazzjoni issib min jabbuża minn dawn affarijiet u minn il-kar huwa vulnerabbli għax jixbiex post u qed jabbuża minnha. Allura din biex żgur naħolqu deterrent barra multi qegħdin ngħidu li jekk ikun hemm repetizzjoni ikun hemm hija anki multi u ħabs biex ma jkunx l-abbuż. Għax meta din nabbużaw bin-nies hawnhekk. Nies li ma jifirħux ħalsu allura biex ikollhom akkomodazzjoni qed jispiċċaw jew kien hemm każijiet fejn kien hemm minkera garaxxijiet jew ġew fornuti postijiet fejn ma kunux tajbin għall-abitazzjoni. Għaldaqstant dawn ir-regolamenti u għaldaqstant it-tribunal u għaldaqstant il-forma li hija ħloqna tal-awtorità huwa li tara r-regolamentazzjoni tinforza, timplementa u tisegwixxi.